Setkun organizzata maratona ġbirta fondi Briss St. Michael Hospice, l-aktar proġett reċenti ta' Hospice Malta li qed timmira li tuża dawn il-fondi biex tkabbar il-kumpless tagħha. F'konferenza tal-aħbarijiet li għalija kien hemm preżenti wkoll Mart il-President ta' Malta u patruna ta' Hospice Malta s-Sinjura Mirjam Vella, intqal fost l-oħrajn kif b'dan il-proġett Hospice Malta se tintroduċi fost l-oħrajn kumpless illi se jippermetti biex pazjenti b'mard terminali jibqgħu jieħdu l-kura u t-terapija f'dan il-post maqrabatom. Bit-tema bl-imħabba naslu il-maratona se ssir il-ħadd 14 ta' frar u se tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali. Il-ħsieb illi ssir f'jum San Valentinu hija biex aħna l-koll nifmu u nuru l-imħabba fil-forom kollha tagħha. Kenneth Delija, General Manager ta' Hospice Malta, spjega li kien ilu jinħass il-bżonn għall-proġett bħal dan biex l-għaqda ikollha riżorsi u spazju aħjar biex tkompli taħdem. Biżejjed ngħidu li matul is-sena jkollna madwar 1300 familja. Bejwet veru, konna ma 70 pazjent ġdid kull xar. U kifat fil-konferenza li kull pazjent jieġi b-storja u b-diffikultajiet differenti minn ta' xurxin. U għallur iktar ma nissapportjaw il-xurxin, iktar il-proġett ikun ta' suċċess u iktar nistgħu ngawdu minnu il-pubbliku kollu. Tul il-pandemija, Hospice Malta żdiedet ukoll servizzi psikoloġiċi għal dawk li tilfu qraba bil-COVID-19 u mexxiet ħafna mis-servizzi tagħha b'mod virtwali. Aħna nħobbu ngħidu li aħna nikkonċentraw fuq il-ħajja iktar milli fuq l-aspett ta' meta persuna jmut. Sfortunatament dik hija l-unika realtà li hija żgura. B'dan il-mod nagħmluha żmien fejn il-familja tingħaqad iktar u allura ċertu affarijiet li ma stawx isiru jkunu jistgħu jsiru f'dak iż-żminijiet għalina jkun ukoll ta' satisfazzjon kbira l-pazjenti tagħna. Is-Sinjura Mirjam Vella qalet li Hospice Malta ilha taħdem għal aktar minn 30 sena u rringrazzjat il-vuluntiera kollha li jagħtu ħinhom għal dan. Hija temmet b'appell biex kulħadd jagħti ftit milli jista' biex itaffi ftit mill-uġieħ li qed jgħaddu minnu dawn il-persuni. Allura kull qatra tot, u x'hekk ngħidu ħana bil-Malti, kull qatra tot. Jiġifieri nagħmel appell minn qalbi biex bħalma dejjem kienu n-nies Maltin. Ġenerużi, kunu anki nhar il-ħadd. Ġenerużi ħalli ngħinu lil-Hospice jaslu għax-xewqa li għandhom.